twila minn Eġizzjan. Pawlu tela mid-dar ħalla l-martu biex interfa' ma' sakristan. Sar kaza daħalna l-kannabis, l-użu taħħa ġi legalizzat. Ara veru qed nimxu mal-moda, sirna poplu mill-aktar sfrattat. Viva seksikli għalih nihdu l-ewwel, is-swaba malajr nippuntaw. Il-qrajiet ma nirjieħ kif indawru, tal-kull xogħol tal-essi nifintaw. Ħadd ma jara jitrabu ġojnu, ġaħan dejjem ferħan u rebbieħ. Mhux li kien fleru tagħna niftakru, kliem ix-xieħ tajjeb li nżommu fih. Naħsbu li ħadd ma jistalina, farka tikka fil-Mediterran. Lum il-tajjeb kif nerġgħu niskopru, bekk inkunu għamilna gwadan. Xaru kaza voj tal-knejjes, il-poplu tana se jsir musulman. Jekord night takeaway minn fuq mobile wara l-bib, iġibulek indjan. Xaru kaza s-sabqan ġewwa t-toro, ħatmu jobdi l-iċken sinjal biex inħalsu il-post jew xi btala, minn sbiħalla qed naħdu l-asbal. Min għandu salib jew xi donna, jisbalja fl-isbarra nitfaw. Barra nġi jaħdem għal Malta, biċċiċ inħallsu nisfruttaw. ħadd ma jara jitrabu ġojnu, ġaħan dejjem ferħan u rebbieħ. Mhux li kien fleru tagħna niftakru, kliem ix-xieħ tajjeb li nżommu fih. Naħsbu li ħadd ma jistalina, farka tikka fil-Mediterran. Lum il-tajjeb kif nerġgħu niskopru, bekk inkunu għamilna gwadan. Meta rridu ta' nisruħna nġibu, tista' tajt għandna 100,000 difett, imma tajjeb li f'moħħna nżommu. Ebda poplu mu perfett, Veru, imma